Daħlet fis-seħħ emenda fil-kodiċi kriminali li permezz tagħha persuna li tinqabad f'pussess ta' materjal pornografiku estrem tista' teħel sa 3 snin ħabs jew multa ta' madwar 6,000 euro jew it-tnejn li huma. Dwar dan tkellimna mal-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici li fisser li matti jikkonstitwixxu pornografija estrema. Li huwa reat serju ħafna jekk inti jkollok fil-possess tiegħek dik il-pornografija. Pereżempju, pornografija li fiha hemm involuti it-tfal, pornografija li żeblaħ il-persuni b'diżabilità. Dawn huma kollha reati serjissimi li issa bir-regolamenti ġew aġġornati u modernizzati. Il-liġi tiddefinixxi ritratt estrem bħala att li jaffettwa jew jedet il-ħajja personali ta' individwu, kif ukoll jekk juri xeni ta' stupru jew attivitajiet sesswali bejn bniedem u annimal. Skont l-emenda fil-kodiċi kriminali jekk persuna tinqabad b'ritratti ta' pornografija estrema tista' tinstab ħatja ta' diversi reati. Individwi jinstab ħati wkoll jekk joħroġ ir-ritratti f'post pubbliku jew jagħmilhom aċċessibbli għal kulħadd tal skopijiet ta' gwadan personali. Il-liġi saħansitra tippenalizza bl-istess mod lil dawk li b'mod klandestin jippruvaw jiksbu dan il-materjal pornografiku estrem. Fid-dawl ta' dan il-Ministru Bonnici jagħmel enfasi fuq il-bżonn ta' għarfien dwar din il-liġi l-ġdida għal pis-soċjetà. Reat li qed jilgħab mal-ħabs u allura il-messaġġ tiegħi tal-Gvern tal-Parlament għax dan għadda b'mod unanimu hija li dan it-tip ta' reati, dan tip ta' atti huma kompletament inaċċettabbli.